Jibqa' jirrepeti l-istess kelma. Minflok jgħidilna l-verità, il-Ministru Anton Refolo jibqa' jażel li jgħidilna biex nirreferu għall-istqarrijiet li kien ħareġ fil-passat dwar il-milestone li tmur lura żmien l-Ingliżi u li b'xi mod spiċċat fir-residenza tiegħu fil-qala bi Sweetle-Pool. U dan mingħajr ma jgħidilna jekk din il-ġebla ta' wirs storiku li fuqha hemm imnaqxin litri VR b'referenza għar-Reġina Victoria għadix fil-pussess tiegħu. Tikkonferma li l-wirt kulturali jinsab ġewwa r-residenza tiegħek? Diġà għedtilkom li kelli ngħid għedtu żewġ stqarrijiet m'għandix ngħid iktar. Investigazzjoni tal-Pulizija għadhom għaddejjin? Diġà għedtilkom għamil żewġ stqarrijiet u fil-preżent m'għandix ngħid xejn iktar. Tista' tgħidilna hawnhekk on kamera? Diġà għedtlek. Li tista' twieġeb ġifieri? Għedtlek għamil żewġ stqarrijiet. Fittixhom u taqrom. Fittixthom u qrajthom, issa tista' tgħidilna hawnhekk in-nies fuq il-kamera? Sissa dan l-istadju dak li għandi xi ngħid. NetNews taqsa wkoll il-Ministru jekk l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhomx għaddejjin. B'Refolo jerġa' jażel li jirrepeti l-istess tweġiba. Il-ġimgħa li għaddiet Anton Refolo kien interrogat mill-Pulizija tad-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali u anke imsejjaħ mis-Suprintendenza għall-Wirt Nazzjonali wara li lura fi frar u kien inqabad fil-pussess ta' din il-ġebla. Hekk kif ibnu stess kien ippoża f'ritratt ma' oħtu quddiem din il-ġebla storika. Minn dakinhar għaddiet l-elezzjoni u l-Prim Ministru reġa' appoġġa lil Anton Refolo fit-tieni kabinett tiegħu. Robert Abela u Anton Refolo it-tnejn jibqgħu sikta dwar dan kollu.